Sa 2 filgħodu ftit aktar minn 22,300 dokument tal-vot għadhom ma nġabrux. Dan ħareġ minn konferenza tal-aħbarijiet mill-Kommissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri li saret fis-sala tal-voti fin-Naxxar. Hawnhekk ħareġ kif s'issa nġabru ftit aktar minn 334,000 minn total ta' aktar minn 356,800 vot. Camilleri qal li mit-2 sal-ħamis il-ġbir tad-dokumenti tal-voti li tisir mill-Uffiċċju Elettorali fin-Naxxar u dawk irreġistrati f'Għawdex għandhom jiġbru d-dokument tal-vot mill-Uffiċċju Elettorali fir-Rabat Għawdex. Sa darba li ġej wieħed jista' jiġbor id-dokument tal-vot mit-8 ta' filgħodu sas-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar sad-9 ta' filgħaxija. Nam fil-waqt il-ħamis wieħed jista' jiġbor il-voti bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar sa nofs il-lejl. B'dan ikun l-aħħar jum li wieħed jista' jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu mingħajr id-dokument tal-vot wieħed ma jistax jivvota nhar is-Sibt li ġej. Fl-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt li ġej hemm 18,622 votant ġdid, inklużi żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena. Is-Sibt li ġej fjum il-votazzjoni b'kollox se jkun hemm 852 kaxxa tal-votazzjoni. Bil-votazzjoni tibda mis-7 ta' filgħodu u tintemm fl-10 ta' filgħaxija. Ġie spjegat li l-ħadd tal-ħabta tad-9 ta' filgħodu mistenni jibda l-att tal-voti fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar. Intqal li sa darba li ġej wieħed jista' jitlob permess speċjali, dan fil-waqt li t-tlieta se jivvotaw il-pulizija li se jaħdmu fjum il-votazzjoni. Proċessi mxew tajjeb ħafna, it-tqassim tad-dokumenti tal-vot huwa simili ħafna għall-2022, jiġifieri. L-ammont diġà inqasmu 94% tal-dokumenti tal-vot, kull ma jonqos huma bejn wieħed u 6% tad-dokumenti tal-vot jinġabru, nitkellmu fuq 22,333 dokument tal-vot jinġabru, għad baqa' sa nhar il-ħamis sa nofs il-lejl biex jinġabru il-dokumenti tal-vot.